Ftit tal-mumenti wara li diversi siti tal-aħbarijiet irrappurtaw kif il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista waqfet lil Adrian Delija milli jiġi intervistat minn One News fuq intervista li talab huwa stess, numru ta' nies mitla sew tal-Partit Nazzjonalista ħarġu qatta bla ħabel kontra din id-deċiżjoni. Fost dawn il-persuni li kitbu fuq il-medja soċjali u kritikaw din is-sarima ma' ħalq Delija kien hemm l-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia li deskriva din id-deċiżjoni bħala riflessjoni tal-mentalità ta' assedju li daħal fiha l-PN. L-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia huwa magħruf li fi żmien li Delija kien kap 3 snin ilu qabeż għalih fid-dawl tal-attakk li sar fuqu. Sa dan it-tant attivisti tal-Partit Nazzjonalista Wayne Hewitt tefa' botta sottili għal kandidat għal kap nazzjonalista Alex Borch fejn sostna li din l-elezzjoni mhijiex kompetizzjoni tal-moda imma għandu jkun hemm miżuri li juru l-kapaċitajiet tal-kandidati fosthom li jiddibattu. Dan anke fi sfond li fir-regoli tiegħu il-PN ikkonferma li kien qed jinjura talba ta' Delija għal dibattitu ma' Borch u l-ebda pajjiż f'demokrazija ma jċaħad kandidati tiegħu stess għal kariga ta' tmexxija milli jiddibattu u jitkellmu mal-midja. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Informazzjoni bejn l-2008 u l-2011 fi żmien Gonzi PN, Martin Bugelli, tena li din id-deċiżjoni tqanqal diversi mistoqsijiet u qal li din l-istorja li ġiet irrappurtata mhux biss minn One News ma kellix bżonn xi tip ta' manipulazzjoni għaliex id-deċiżjoni kienet manipulattiva fiha nfisha. Din id-deċiżjoni ġabet il-kundanna wkoll tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li qal li dawn huma miżuri antidemokratiċi li tkompli tillimita l-ħidma ġurnalistika. L-IGM qis li din is-sarima bħala attakk serju fuq il-libertà tal-istampa u l-prinċipji demokratiċi. L-IGM tenna li jekk il-Partit Nazzjonalista tassew jemmen fil-valuri demokratiċi li jgħid li jħaddan għandu jippermetti li l-kandidati jitkellmu ma' kull mezz ta' komunikazzjoni.